Lorenz Gonzi qal il-proċess ta' ristrutturali li tgħaddi minnu l-Air Malta se jfisser in-numru ta' nies impjegati magħha rid jonqos. Qal hemm deċiżjonijiet kummerċjali x'jittieħdu li dawn m'għandhomx jiġu influenzati politikament. Qal hemm il-periklu li jekk ma noqogħdux attenti, il-linja tal-ajru tista' tidħol ġo ħajt. Dwar il-511 il-ħaddiem li se jitwaqfu minn xogħolhom, Lorenz Gonzi qal li ma jistax jagħtihom garanzija ta' xogħol. Dan meta 3 snin ilu biss lejliet l-elezzjoni ġenerali li dawn l-istess ħaddiema Gonzi kien serħilhom rashom u saħansitra għatthom garanzija ta' xogħol mal-Air Malta. Garanziji ta' xogħol ħadd mhu kapaċi jagħti garanziji ta' xogħol. Ħadd. Skont Lorenz Gonzi d-dover tiegħu bħala Prim Ministru kien biss li wara r-riżultat miksub fir-referendum fuq id-divorzju jara li tibda diskussjoni fil-Parlament dwar l-abbozz ta' liġi. Tul il-programm il-Prim Ministru għamel ħin twil jiddefendi l-vot tiegħu le. Dwar ir-riżenja ta' Cyrus Angerer mill-Partit Nazzjonalista, Gonzi qal li jirrispetta d-deċiżjoni tiegħu, iżda qal li ma jaqbilx ma' raġuni għalfejn ir-riżenja, jiġifieri il-vot tal-le tal-Prim Ministru. Skont Lorenz Gonzi f'pajjiżna għandna rata tajba ta' nisa jaħdmu, dan meta l-aħħar statistika tal-Unjoni Ewropea turi li Malta għandha lanqas rata ta' nisa jaħdmu. Aħna l-iktar li qed naġlu mill-Ewropa kollha fir-rata ta' kemm nisa qed jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Dwar is-servizz tal-arriva Lorenz Gonzi qal li l-ewwel ġranet kienu diżappunt u weħħel fil-ħaddiema għal iżda li issa tħoss ċertu tibdil pożittiv. Għallu li Prim Ministru tal-karozzi tal-linja l-ġodda x'differenza għamlu. Għallu li aħna nkunu qegħdin għaddejjin bil-bicycle fit-triq u għall-inqas mhux qed joħroġ dak l-exhaust li kien joħroġ qabel.